Aħna partijak ukoll qed inħeġġu l-Gvern ikun kuraġġuż illi jieħu dawk l-azzjonijiet illi verament jihduna lejn il-viżjoni li kollha naqblu tista' tgħid il-pajjiż kollu, l-Gvern, l-Oppożizzjoni u l-Kamra tal-Kummerċ li bdiet din id-diskussjoni biex naraw illi l-viżjoni li nixtiequ li naraw għal dak kollu li huwa ta' kwalità kemm jekk fit-turiżmu, fil-manifattura, f'kull forma ta' ekonomija ikunu mibdijin permezz ta' miżuri li jittieħdu minn issa li huma iktar long term. Sostna dan il-President tal-Kamra tal-Kummerċ, David Xwiereb, meta l-erba l-Malta Chamber nediet mal-130 rakkomandazzjoni tagħha għall-budget li se jitressaq nhar it-tnejn. Il-Kamra nediet ukoll 11 sejħa għal azzjoni min naħa tal-Gvern, kemm mod immedjat u oħrajn aktar fit-tul biex il-pajjiż jerġa' jiddefinixxi lilu nnifsu wara l-pandemija. Fost is-sejħiet li l-Kamra qed tagħmel hemm dawk li l-Gvern jerġa' joħroġ il-vouchers, proposta li kien wellet il-Partit Nazzjonalista u li l-Gvern jagħti aktar nifs lin-negozji f'likwidità billi jipposponi l-ħlas tat-taxxa kif ukoll joffri inċentivi sabiex in-negozji jkunu jistgħu jħallsu lil xulxin. Appelli oħra min-naħa tal-Kamra kienu għall-assistenza fuq il-kontijiet tal-kera, tad-dawl u tal-ilma, filwaqt li l-Gvern jidħol pis tal-lif tal-kwarantina, pis kbir li kellhom jitlu għalih in-negozji u l-ħaddiema, kif ukoll inċentivi akbar għat-teleworking fil-pandemija. Il-Kamra tal-Kummerċ saħqet ukoll li s-suq tax-xogħol intlaqat severament f'din il-pandemija u għalhekk awgurat li nżamm is-supplement tal-paga tal-COVID-19. David Xwiereb ta' anki ħarsa fuq l-aspett ambjentali sabiex din tkun priorità f'dan il-budget. Fuq l-issues tal-zero carbon economy aħna motivati ħafna b'dik il-viżjoni u nixtiequ naraw allura l-electrification tal-vetturi tagħna u naraw anki fil-ler tal-kostruzzjoni tol il-level tagħha ta' kwalità. Dan sabiex dan is-settur jibda jindirizza l-mod ta' kif juża r-riżorsi tal-pajjiż waqt li jkun għaddej l-iżvilupp u l-kostruzzjoni.